Kull parrokka li ssir mill-Malta Community Chest Fund ikollha bżonn bejn 4 u 6 donazzjonijiet tax-xahar. Il-koordinatur tal-uffiċċju tal-MCCF fl-Isptar tal-Onkoloġija Samok, Claire Merċieqa, qalet li x-xahar irid ikun twil mill-inqas 30 ċentimetru u assigurat li x-xahar li jsodisfa l-kriterji neċessarji biex issir parrokka jintuża kollu. Claire Merċieqa qalet li l-ġenerożità tan-nies kbira u ta' kull xahar jirċievu bejn 30 u 50 donazzjoni. L-onkoloġista jagħti referral u jiġu jikkuntattjaw lilna aħna nagħmlu appuntament qabel ma jinbeda treatment ħalli l-persuna tkun iktar kollha serħan il-moħħ li l-parrokka tkun għandha jingħata appuntament, dakinhar tal-appuntament ikun hawn hairdresser hawnhekk li wara li naraw il-fitting tal-parrokka isir l-styling, ġiet tinqata l-parrokka u tiġi styled skont ix-xewqa tal-persuna. Qalet li mill-esperjenza tagħha tmexxi dan l-uffiċċju tara kemm dawk li jkunu se jirċievu x-xahar ikunu grati li minkejja żmien qiebes li jkunu għaddejjin minnu jaraw l-imħabba ta' nies li lanqas jafuhom imma li tawhom xarhom. Waħda mid-donaturi regolari tax-xahar hi Marisa Farrugia De Battista li diġà tat xahra 7 darbiet u qed terġa' tawlu biex tkun tista' terġa' tagħtih b'donazzjoni lill-MCCF. Hija l-inqas ħaġa li nista' nagħmel biex inkun ta' support għan-nies li jkunu għaddejjin mit-trattament tal-kimoterapija, speċjalment dawk in-nies li jkunu tilfu x-xahar. Nemmen fiha ħafna. Kelli episodju fi żmien il-COVID li ovvjament ma stajtx immur għand il-hairdresser tiegħi, użajt xi prodotti għamlu li ħafna ħsara u prattikament niftakar meta qatat li xahri ħafna, ġabitu li ħafna qasir bkejt għax tliftu dak ix-xahar ma stajtx intih. Xi ħaġa indescribibbli ta' anyway għax inti taf li indirettament qed tagħti xi ħaġa fis-silenzju anyway għax m'għandux għalfejn jkunu jafu, imma qed tagħti dik ix-xi ħaġa li u taf li ħatara nies kuntenti. Ix-xahar li jkun irid jingħata b'donazzjoni għandu jintbagħat f'wieħed mill-uffiċċji tal-MCCF li huma fl-Isptar Samok, l-Uffiċċju l-Belt, ieħor Għawdex jew jista' jintbagħat ukoll bil-posta. Fl-Istrina fis-26 ta' Diċembru se jkun hemm hairdressers li b'mod volontarju se jaqtaw ix-xahar ta' dawk li jixtiequ jagħtuh b'donazzjoni. Dan għandu jsir b'appuntament waqt li se jkun hemm ukoll servizzi oħra ta' tuħ tax-xahar u styling li se jsir b'donazzjoni.